huwa d-dover tagħna li nieħdu ħsieb u ngawdu l-patrimonju tagħna. Ex-Arlis of Ausiliario Joseph Gallia Kurmi waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Bażilika Minuri ta' Marija Bambina fl-Isla, fejn ġew irrestawrati żewġ pitturi tas-seklu 18 tal-artist Malti Francesco Zara. Qed nerġgħu ngawdu dak li jagħmel Francesco Zara ta' kien għadu żgħir ħafna u li kienu hawnhekk fil-Bażilika tal-Isla biex aħna napprezzaw dan il-wirt. Kemm aħna li qegħdin illum napprezzaw u nożżu l-wirt li rċevejna mill-antenati tagħna. Ir-restaw taż-żewġ pitturi li kienu sofrew ħsara estensiva fi żmien it-tieni gwerra dinja tlestew eżatt qabel il-festa li qed tfakkar il-mitsena mill-inkurnazzjoni tal-vara tal-bambina. Dan iċ-ċentenarju huwa tal-inkurnazzjoni mill-meta poġġi dik il-kuruna tad-deb u ħaġar prezzjuż fuq ras din ix-xbija qaddisa u mirakoluża tal-bambina mill-Arċisqof Mauro Caruana fl-1921. Dik kienet tfisser l-imħabba spiritwali li kellha din il-parroċċa lejn din ix-xbija qaddisa. Ħaġa sabiħa li l-poplu tal-Isla, il-poplu ta' din il-belt qatt mirbuħa, żamm it-tradizzjoni li ċċelebra kull sena l-4 ta' Settembru. Jurgen Xerri, Alnet News.